F'dar il-Mediterran l-konferenzi fil-Belt Valletta ġiet rikonoxxuta l-ħidma tal-Kunsilli Lokali f'pajjiżna feluq 30 sena mit-twaqqif tagħhom. 3 kunsilli lokali u 42 persuna ġew rikonoxxuti għall-impenn tagħhom b'rabta mal-kunsilli filwaqt li diviżjoni tal-Gvern Lokali, l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali u l-Assoċjazzjoni tas-Segretarji Eżekuttivi tal-Kunsilli Lokali u Reġjuni ġew ippreżentati b'rikonoxximent tal-ħidma tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Gvern Lokali Alison Zerafa starret kif il-Kunsilli Lokali għandhom rwol importanti għaliex huma l-ewwel punt ta' referenza għar-residenti Maltin u Għawċin. 30 sena ta' kunsilli lokali f'pajjiżna, 30 sena ta' servizz lir residenti Maltin u Għawċin għaliex il-kunsilli lokali huma l-ewwel għajnuna lir-residenti. Il-Ministru għall-Gvern Lokali Owen Bonnici innota l-importanza tax-xogħol li għamlu l-Kunsilli Lokali. U allura xemm miżbaħ mill-ġurnata tal-lum biex nagħtu rikonoxximenti lil tant nies li għamlu ħidma importanti ħafna fl-irħula u bliet tagħna. Is-serata mtella se tixxandar fuq TVM News Plus nhar is-Sebt 18 ta' Novembru fid-9 ta' filgħaxija.